L-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa sostna li hu se jkun kontra nomini tal-Gvern Malti għall-Kummissjoni Ewropea li ġej mill-kamp Laburista wara li kien kontra Chris Fearn u l-Gvern qatt irid jippreżenta nomina. Casa beda isemmi ismijiet u qal li se jkun kontrihom għax huma Laburisti. Skuża, ħajkollhom problema kollha biex jgħaddu mit-test tal-Parlament. Kemm jekk ikun Ian Borch Mirjam dalli Elix ta' Ġussaliva, jina ngħid ħajkollhom problema. Kull min ikun. Casa diġà ħalef li se jagħmel gwerra qaddisa kontra il-Laburisti u pubblikament issa iddikjara li ma jiddispjaċihx li uża dak il-kliem li ddeskrivih bħala pulit. Famuża l-gwerra qaddisa. Jiddispjaċik li użajt forsi kelma daqstant ibsa? Assolutament le. Gwerra qaddisa pulita. Casa reġa' ddikjara wkoll li se juża s-saħħa li jkollu kontra Malta. Iva, għandi tools fil-Parlament Ewropew li jiena nużhom u ħanużhom kollha. Però inti qed mezzi li għadek mużajtx. Hemm ħafna metodi li mhux ħanajt naturalment x'ħanagħmel.